Min studenti li għas-sistema edukattiva tradizzjonali kienu mitlufa l-Iskola Vokazzjonali Alp ta' Raħal Ġdid qed toħloq opportunitajiet lil żgħażagħ f'livell sekondarju u post-sekondarju li mill-ġdid jistgħu jaspiraw li jibnu l-futur tagħhom u jaħdmu biex il-ħolm isir realtà. Propju l-iskop huwa l-istudenti jitħarġu u jitalmu fir-rotta applikata u ovvjament ikun jistgħu fl-istess ħin jiżviluppaw ħiliet li jagħmluhom irġiel u nisa tad-dinja tal-futur. Fost l-istejjer ta' suċċess Kristi Mari Farrugia, Lajdin Delia Zara u Ryan Zammit li l-lum il-ġurnata huma studenti tal-MCAST. Wieħed mill-proġetti li wettqu fl-Alp huwa filmat dwar kif wieħed għandu jiddisponi miż-żejt ta' tisir li llum huwa mal-finalisti f'kompetizzjoni tal-Ġimgħa Ewropea għan-nuqqas tal-iskart. L-iskola taħdem ħafna bidejk. U dik il-ħaġa li naħdem bidejja milli noqgħod bil-qiegħda fuq il-bank. Għalija mhux tajjeb, preferi naħdem bidejja. Meta wieħed jitkellem mal-istudenti, mill-ewwel tispikka l-kuntentizza tagħhom u fuq kollox l-ambizzjonijiet mhux biss li jsibu xogħol imma saħansitra li jkunu jistgħu jmexxu n-negozju tagħhom stess. Dan anke grazzi għal faċilitajiet għad-dispożizzjoni tagħhom b'apparatu laboratorji ta' kwalità. Il-hairdressing kienet ħafna l-qalbi jiena, qegħdin it-tieni sena fil-hairdressing. X'inhi x-xewqa tiegħek la darba toħroġ minn hawnhekk issa? Li kolli s-salon tiegħi. Nħossni kuntent ħafna, jiena lija din l-iskola qatt ma sibt skola aħjar minnha u qed nitalma ħafna u l-esperjenzi li kellna s'issa ma tistax timmaġinahom għax wisq sbieħ. Qabel ġejt f'din l-iskola x'kont taf dwar fotografija? Kważi xejn. Iktar tallimt minn din l-iskola. X'qabel kelli multimedia ma kienx fuq il-ritratti u hekk, fuq iktar coding u hekk. X'inhi l-ħolma tiegħek la darba toħroġ minn hawnhekk? Nixtieq ikolli studio tiegħi u naħdem għal rasi nixtieq. U fit-tmiem ġimgħat ta' esperjenza fuq il-post tax-xogħol bħal kull sena l-erba' fl-iskola kienet organizzata Open Day fejn l-istudenti kellhom l-opportunità li jesprimu l-ħiliet tagħhom imma wkoll jikkreaw u joħolqu diversi oġġetti li setgħu ibiegħu bris l-iskola tagħhom stess.